Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa skont l-intenzjoni tal-familja Apap aw l-erwieħ tal-familja Rakuża, tanti u qar. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ħaffef nitolbuk mulej Ġesu u la tiddawwarx biex aħna li nittamaw fit-tjubitek ikollna l-għajnuna u l-faraġġ tal-miġġija tiegħek. Int li jintalla u tgħix wis-saltan ma' Alla l-Missier flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għalim it-tieni ktieb ta' Samuel, meta is-Sultan David mar joqgħod f'daru u l-mulej serħu mill-edewwa kollha ta' madwaru, is-Sultan qal lil Natan il-profeta: Issa ara jiena qiegħed f'dar taċ-ċedru u l-arka t'Alla qiegħda f'nofs ta' tinda. U qal Natan lis-Sultan: kull m'għandek fi ħsiebek li tagħmel mur għamlu għax il-mulej miegħek. Imma dak il-lejl stess ġiet il-kelma tal-mulej lil Natan u qallu: mur għejt il-kaddej tiegħi David, dan jgħid il-mulej, se tibnili indar biex noqgħod fija? Ara, jien ħadtek mill-merat minn wara l-imrieħel biex tkun prinċep fuq il-poplu tiegħi Iżrael. Dejjem kont miegħek f'kull ma kont tidħol għalih u meta int kritt l-edewwa tiegħek kollha minn quddiemek. Issa jiena nibnilek isem kbir jiġbaħ l-ismijiet il-kbar li hawn fid-dinja. Nagħmel post għal poplu tiegħi Iżrael u nkedu hemm fejn jammar bla biża' u ma jaqsuhx iżjed il-ħżiena bħalma għamlu sa minn dejjem. Jiġifieri sa minn meta qajjimt l-imħalfin fuq il-poplu tiegħi Iżrael u nserħek mill-edewwa tiegħek kollha. Lilek imbagħad il-mulej jagħtik kelma li jibnilek dar. U meta inti ttemm żmienek u tkun striħajt ma' missirietek, jiena nqajjem nislek warajk, nisel ħireġ mill-ġewwieni tiegħek u nsaħħaħ is-saltna tiegħu. Jiena nkun għalih missier u hu ikun għalija iben. Il-familja tiegħek u s-saltna tiegħek jibqgħu sħaħ għal dejjem qudiemi. It-tron tiegħek jibqa' sħiħ għal dejjem. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla sarm responsorjali ngħidu flimkien: it-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni f'kull żmien inxandar fommi il-fedeltà tiegħek għax jienet tjubitek tibqa' sħiħa għal dejjem b'ħasmewiet int wettaqt il-fedeltà tiegħek. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Għamilt patt mal-mażul tiegħi, ħlift lil David il-kaddej tiegħi. Jien nagħmel li nislek jibqa' għal dejjem li f'kull żmien jibqa' sħiħ it-tron tiegħek. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. U jsejjaħli int missieri u Alla tiegħi fortizza u salvazzjoni tiegħi. It-tieba tiegħi inżomma fuqu għal dejjem u l-patt tiegħi miegħu jibqa' sħiħ. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Jekk iġobkom inkom bil-wieqfa: Alleluja, Alleluja, Alleluja. O xemx tiela, dija tad-dawl ta' dejjem, o xemx tal-ġustizzja. Ejja u dawwa lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt. Alleluja.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont Luqa. F'dak iż-żmien, Zakkarija, missier Ġwanni, imtela bl-Ispirtu Santu u beda jħabbar u jgħid: Imbirek il-mulej Alla ta' Iżrael, għaliex ġie jżur u jifdi l-poplu tiegħu u waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu, bħalma wiegħed fl-imoddi f'omm il-profeti qaddisin tiegħu biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn dawk kollha li joboduna. B'hekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu, fil-ħalfa li ħalef lill-Abraham missierna li jagħtina il-grazzja li wara li jeħlisna minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża' tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profet ta' Tololi għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu u tarraf lil poplu tiegħu bis-salvazzjoni permezz tal-maħfra ta' dnubietom mogħtija mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li mill-loli jiġi jżurna bħal xemx tila u jdawwal lil min jinsab fid-dlamijiet u id-del tal-mewt u jmexxi il-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Il-kelma tal-mulej. Din il-qudiesa eżies ta' dalgħodu jintemm iż-żmien tal-avvent, iż-żmien tal-istennija. Għaliex il-qudiesa tal-lejla diġà tkun il-qudiesa tal-fġieli, nkunu ġa dħalna fis-solennità tal-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu. U l-liturġija tintemm binnu mill-isbaħ li joħroġ minn fom Zakkarija. Aħna nafu li Zakkarija ma setax jitkellem għaliex ma emmiex il-kelma li ħabbarlu l-anġlu, imma propjament mhux ma setax jitkellem, imma għaliex ma laqax fih il-kelma ta' Alla ma kienx kapaċi ifaħħar lil Alla. U jekk tindunaw dan iseħħ hekk kif jitwieled Ġwanni. U mat-twelid ta' Ġwanni, Zakkarija ma jitkellemx fuq dik it-tarbija li għadha kemm twilditlu. Imma kif naraw f'dan il-kantiku l-ewwel qabel kollox jinfex fanja sħiħa ta' tifħir lill-Alla, ta' dak Alla li jiġi u jżur il-bniedem. Għax fl-aħħar mill-aħħar din kienet l-esperjenza ta' Zakkarija. Zakkarija ntebaħ li huwa neqas għax il-kelma ta' jew ma laqaħiex. Zakkarija jaf x'ifisser meta Alla jaħfirlek. Għax hu stess ġarrab il-maħfra u l-ħnina ta' Alla. U għalhekk l-ewwel parti ta' dan il-kantiku, dan l-innu ta' tifħir, fil-Vanġelu ta' Luqa jagħtina 3 kantiċi mill-isbaħ. Il-kantiku ta' Marija l-Magnificat, il-Benedictus, il-kantiku ta' Zakkarija, kif ukoll il-kantiku ta' Xmun is-saċerdot. U dawn it-3 kantiċi li huma innijiet ta' tifħir, il-Knisja tistieden lis-saċerdoti illum anke lil-lajċi dawn it-3 kantiċi aħna fl-uffiċċju ngħiduhom 3 darbiet kuljum, it-3 li huma. Filgħodu fit-tifħir ta' sbieħ il-jum niftħu il-ġurnata nfaħru lill-Alla b'dan il-kliem ta' Zakkarija. Il-mulej birek lill-Iżrael għaliex ġie jżur il-poplu tiegħu. Forsi aħna mdorrijin xi nqumu xi ħaġa sabiħa niftħu fomna u nirringrazzjaw lill-Alla għaliex tagħna l-ħajja. Ma kemm sabiħa kieku aħna jkollna dan l-ispirtu ta' Zakkarija.
Mhux biss nirringrazzja lil Alla ta' ġurnata ġdida li tani, imma li x'nemmen li matul din il-ġurnata huwa sejjer jiġi iżurni bil-maħfra tiegħu. Huwa sejjer jiġi u jagħtini il-grazzja tiegħu biex issalvani mill-edewwa tiegħi, minn dawk li jridu jisirquli il-paċi tiegħu minn qalbni. It-tieni kantiku imbagħad dak ta' Marija, il-Magnificat, jitkanta manżul ix-xemx fit-tmiem ta' ġurnata fejn Marija tgħidilna u tfaħħar lil Alla u tfakkarna l-attributi tal-imħabba ta' Alla, ta' dak Alla li jiftakar fil-poplu tiegħu, ta' dak Alla li huwa Salvatur, ta' dak Alla li l-ħnina tiegħu tinfirex kull żmien. Imbagħad nagħlqu l-ġurnata fit-talba tal-kompjieta bil-kantiku tas-saċerdot Xmuni. Issa wsit tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fis-sliem għax għajnej jaraw is-salvazzjoni. Jalla eżies aħnek kull ġurnata ngħadduha b'dawn it-tlet innijiet tas-sew sbieħ. Nibda l-ġurnata biċ-ċertezza li Alla jiġi jżurni. Intemm il-ġurnata b'innu ta' ringrazzjament għax il-ħnina ta' Alla kienet miegħi. U qabel nagħlaq għajnejja norqod nirringrazzja lil Alla għaliex tani iċ-ċans nara l-imħabba tiegħu. Jalla kull ġurnata tkun għalina il-wirja u l-esperjenza tal-imħabba ta' Alla li ġej iżurna. Ikun imbirek il-mulej Alla tagħna għaliex ġie jżuru jifdi il-poplu tiegħu. Jew nitolbu fil-waqt li rresqulu t-talbit tagħna u ngħidu flimkien ħajaraw il-ġnus kollha tal-art is-salvazzjoni tiegħek mulej. Ħajaraw il-ġnus kollha tal-art is-salvazzjoni tiegħek mulej. Għall-Knisja li tgħix fl-art imqazza biex din is-sena il-miliet ikun għalija ta' ċelebrazzjoni ta' ferħ u paċi veru. Nitolbu ħajaraw il-ġnus kollha tal-art is-salvazzjoni tiegħek mulej. Għall-bnedmin li huma bilaċċa għall-verità biex fi Kristu jisibu il-maħfra u s-salvazzjoni. Nitolbu ħajaraw ġnus kollha tal-art is-salvazzjoni tiegħek mulej. Għalina il-koll biex dan il-miliet iġibilna iż-żjara ta' Kristu il-mulej, ix-xemx li ddawwal il-passi tagħna u tkeċċi id-dlamijiet ta' dnub minn qalbna biex ngħixu fis-sliem tiegħu. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Mulej Alla tagħna, aħna ċċelebrajna l-istennija ta' Ġesu Kristu ibnek matul il-ġranet tal-Avvent. Ibgħat issa il-mistenni mill-ġnus biex ikun il-feddej tad-dinja u li miegħek jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. In hei ut real Messia
itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tieba tiegħek mulej ilqa' l-offerti tagħna biex it-tqabbina tagħna bihom tnaddafna minn ħtijietna u jkun jistħoqilna nistennew b'qalb safja il-miġja glorjuża ta' Ibnek Ġesu Kristu Siedna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Lilu ħabbru il-profeti kollha fix-xandir tagħhom, l-om verġni stennietu bl-akbar għożża, Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u urjieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għall-misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġi u l-arkanġli, matroni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċ tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddejs, qaddejs, qaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, u sanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, u sanna fil-oli ta' smewiet. Qaddejs ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej nħabbru l-mewt tiegħek mulej. X'għandu bifer. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċa tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-Isqfijiet u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet
jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrij iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, jien li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet ta' d-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżdej kelmu waħda, ruħi tkunu fejn. Ġisem ta' Kristu. La
nitolbu. Issa li ħadna r-ruħ bid-doni tiegħek tal-aġeb, għatina mulej li kif qegħdin nitħejjew għat-twelid imqaddes ta' ibnek, hekk ukoll bil-ferħ kbir niksbu id-doni tiegħu bi Kristus jedna. Fakkarkom li funzjonijiet il-lejla issa fis-6:30 ikun hawn il-quddisa tal-Fġili, imbagħad il-quddisa ta' bil-lejl ta' twelid ta' Sidna Ġesu Kristu tibda fil-11:30. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.